Sa Ġunju li ġej, l-impjegati tal-kumpanija Dedicated Micros Limited ser ikunu qed jaħdmu b'4-day week. One News huwa infurmat li raġuni għal dan hija tnaqqis fix-xogħol tal-kumpanija. F'April li għadda din l-istess kumpanija li tipproduċi apparat ta' sigurtà u sorveljanza issenzjat 23 ħaddiem. Fosthom ħaddiema li kienu ilhom jaħdmu mal-kumpanija għal 16, 18 u anke 20 sena. Wara dawn is-sensi l-ħaddiema kienu reġgħu lura l-ġimgħa normali ta' xogħol, iżda wara ftit ta' xhur, jiġifieri f'Novembru li għadda, dawn bdew jaħdmu bil-4-day week sa Jannar. Min informazzjoni li għandu One News issa jirriżulta li l-kumpanija informat lil ħaddiema li ser jibqgħu jaħdmu ġimgħa ta' 4 ijiem sa Ġunju li ġej. Sorsi qalu lil One News li jekk is-sitwazzjoni ma tmurx għall-aħjar, hemm ċans li aktar ħaddiema jingħataw essenzja. Din il-kumpanija ilha topera f'Malta madwar 21 sena miż-żona industrijali f'Bullebel. Fil-preżent, Dedicated Micros Limited timpjega madwar 115 ħaddiem. Fl-2008 Dedicated Micros Limited kienet waħda mill-kumpaniji li nataw assistenza finanzjarja mill-gvern meta l-ħaddiema wkoll kienu qed jaħdmu 4 ijiem fil-ġimgħa. Fl-istess One News huwa infurmat ukoll li 15 ħaddiem mill-kumpanija Tolly Products mhux ser ikunu qed jerġgħu jiġġeddilhom il-kuntratt tax-xogħol. Bir-raġuni tkun li l-kumpanija naqsula l-ordnijiet. 7 minn dawn il-ħaddiema ilhom kważi sena jaħdmu mal-kumpanija b'kuntratt definit waqt li 8 oħra iddaħlu jaħdmu f'dawn l-aħħar xahrejn. Il-kumpanija Tolly Products Limited timmanifattura kaxxi u reċipjenti għal affarijiet kosmetiċi, fwejjaħ u prodotti għal kura tal-ġilda. Sitwazzjoni li kienet diġà seħet f'Settembru li għadda fejn 40 ħaddiem ieħor ma natawx kuntratt ġdid ta' xogħol wara li skadilhom il-kuntratt ta' xogħol definit. Deċiżjoni li wkoll kienet ittieħdet wara li kien hemm tnaqqis fl-ordnijiet tax-xogħol.